Huwa kruċjali li l-kapitlu Brexit jingħalaq kemm jista' jkun malajr sabiex tirritorna l-istabilità fir-Reġjun Ewropew u dan anke għal ġid tan-negozji Maltin. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia meta l-erba' filgħodu kien qiegħed jindirizza l-Kamra tar-Rappreżentanti ftit wara li saret stqarrija ministerjali mill-Prim Ministru. Huwa neċessarju li dan il-kapitlu jingħalaq darba l dejjem b'mod amikevoli biex tirritorna l-istabilità li hija tant neċessarju għan-negozji tagħna għax hija l-ikbar għadu tan-negozju meta jkollok l-inċertezza. Adrian Delia appella lill-Gvern biex jikkomunika mas-settur tan-negozju sabiex huma jkunu tassew preparati għal kull eventwalità permezz ta' informazzjoni tajba, sostna l-Kap tal-Partit Nazzjonalista, in-nies fis-settur tal-kummerċ ikunu jistgħu jippjanaw anke jekk f'xenarju li xorta għadu flessibbli ferm. Intant il-Prim Ministru minnaħa tiegħu rimarka li l-possibilità li jkun hemm tluq tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea bla ftehim ma tistax tiġi eskluża f'dan l-istadju.